Il-Kummissarju tal-Qdiet tal-Volontarjat Anthony Abela Medici qed jinvestiga l-grupp Occupy Justice biex jistabbilixxi għaliex għaqda li tajt li volontarja iżda li mhix reġistrata uffiċjalment qed tiġbor eluf ta' euro f'donazzjonijiet mingħajr ma tgħidx qed isir minnhom. Dan żvelatu l-Gazzetta Il Mument li rapportat kif fil-jiem li għaddew xi ħadd li juża l-isem ta' Erika Mizzi iċċirkola email dettalji sensittivi mill-qalba ta' Occupy Justice li titmexxa mill-mara tal-blogger Manuel Delija. Il-persuna qalet li ex attivista ta' Occupy Justice li oriġinarjament kienet waqfet biex tiġielet il-korruzzjoni u favur il-governanza tajba fid-dawl tal-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Iżda din il-persuna tajt li riżenjat minn dan il-grupp għaskonti fl-aħħar 10 xhur seħħew numru ta' irregolaritajiet. Dan wassal biex numru ta' ġurnali u siti elettroniċi dew għajmu numru ta' mistoqsijiet fostom dwar ġbir ta' flus minn fost persuni li attendew attivitajiet organizzati minn Occupy Justice. Iżda fis-stqarrija Occupy Justice qalu li ma jafux min hi l-persuna li kitbet l-email. Minnaħa l-oħra u ma rrifjutaw li jagħtu rendikont tal-attività finanzjarja tagħhom għalkemm issa se jkollhom jagħmlu dan la darba qed jiġu investigati mill-Kummissarju tal-Qdiet tal-Volontarjat. Sa dan it-tant fil-ħarġa tal-ġimgħa li għaddiet, il-mument kompli tiżvela kif Kastilja qed jissoħtaw it-tħejjiet għad-dħul tal-abort f'pajjiżna. Fl-istess ħarġa il-Gazzetta żvelat ukoll kif dawn il-jiem bdew ifeġġu wkoll elementi fih dan Occupy Justice li qed jiddikjaraw li anke huma favur l-abort. Iżda fil-waqt li qatt ma ċaħdu din l-aħbar, Occupy Justice qalu biss li bħala organizzazzjoni mhux beħsibhom jidħlu fil-kwistjoni tal-abort. Barra minn hekk segwaċi tal-grupp ħarxu id-doża ta' attakki fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista, partikolarment lejn il-kap tal-Partit Adrian Delija li dejjem tenna l-prinċipju li jiddefendi l-ħajja mill-konċepiment sa tmiem naturali.